taħseb hija deċiżjoni storika, deċiżjoni li permezz tagħha il-Partit Nazzjonalista nagħta raġun. Il-Partit Nazzjonalista nagħta raġun li fil-proċess elettorali kien hemm żbalji li waslu biex id-differenza fil-Parlament flok ta' seba' siġġijiet bejn iż-żewġ partiti hija preżentament ta' 9 siġġijiet. Il-qorti kostituzzjonali llum iddeċidiet illi il-Partit Nazzjonalista għandu jżid żewġ siġġijiet oħra u allura saret ġustizzja anke mal-Partit Nazzjonalista. L-appell tagħna issa hu li l-partijiet kollha involuti, l-Kummissjoni Elettorali u l-partijiet l-oħra kollha involuti f'din il-kawża biex ma naħlux iżjed żmien. Diġà għaddew sentejn minn din il-leġislatura, għaddew kważi sentejn, sentejn li fihom fil-Parlament il-Partit Nazzjonalista kien imċaħħad minn żewġ deputati u allura ejja nirrispettaw din id-deċiżjoni, ejja mmexxu biex fil-Parlament verament ikun hemm ir-rappreżentanza li rrid l-elettorat fl-elezzjoni ġenerali. Ejja ma nkomplux nilagħbu mad-demokrazija. B'mod effettiv, il-pass li jmiss issa x'inhu? Il-pass li jmiss huwa skont is-sentenza tal-qorti illi fi żmien 30 ġurnata il-Kummissjoni Elettorali tagħti r-rimedju lill-Partit Nazzjonalista billi jeleġġi żewġ deputati oħra dawk li huma next in line skont is-sentenza. Ovvjament l-appell tagħna u lill-partijiet kollha biex nimxu malajr ma' din is-sentenza biex ma naħlux iżjed mis-sentejn li diġa ħlejna.